Kif ħabib nispera tinsabu tajbin, video illi qed jiġi irrekordjat ftit momenti wara tmiem il-Grand Prix ta' Eiffel illi kellna ġewwa Nürburgring u tiġrija li Lewis Hamilton rebaħ u tista' tgħid biha wkoll għala jew kważi għala id-diskors tal-kampjonat tas-sewwieqa 2020 wara li Valtteri Bottas irtira bi problemi fil-magna. Hamilton bdiet tiġrija laħaq lil Michael Schumacher b'91 rebħa. Apprezzajt ukoll il-ġest ta' tifel tiegħu Mick li għaddilu helmet il mbagħad lil Wiċċ baqa' sejjer jifraħ biħsa fuq il-podju. Biss naħseb illi llum rajna wirja oħra li turi għalfejn Hamilton għandu jiġi rispettat minkejja l-ħafna ferraristi illi ma jniżluħx, għax let's face it, l-iktar nies li naf li ma jniżluħx huma ferraristi, forse raġunijiet ovvju wkoll. Illa lix meta ġejna għassiju nod darbtej li ġejna għassiju matul it-tiġrija, l-ewwel qala lil Bottas, kif ra li Bottas għamel l-ewwel żball u għaddih madwar l-15 u mbagħad meta kien hemm is-safety car ħarġet għall-irtir ta' Lando Norris li fuq ħadd kemm użjed tajt ukoll. Qabad qatal Verstappen, ċawu baj u nitkellmu forsi 15 oħra. Għaldaqstant, proset Hamilton, proset il-fanboys u proset ukoll il-parti tal-Mercedes għax wara kollox parti mir raġuni għalfejn Hamilton wasal saw hija il-Mercedes. Għaldaqstant, well done to all of those. Sewi oħra li kien protagonista llum bypassing it-tieni posta Verstappen u li jagħmel it-tiġrija tas-soltu tiegħu l-unika differenza jagħmel xilu jisraq l-iktar leb veloċi fl-aħħar leb. Hija it-tielet post ta' dak ir-raġel kbir ta' Daniel Ricciardo. Nisqod ninħelaf superlattivi, bolderi kulħadd jaf l-istima kbira li għandi lejn dan is-sewq Awstraljan, kulħadd jaf kemm jinħerqan li nfittex naraħ mal-McLaren ukoll is-sena d-dieħla. Proset l-Renault, proset ir-Ricciardo li fl-aħħar ġabu podju li fil-fema tiegħi huwa meritatissimu. Iva, meritatissimu il-podju li ġabu Renault ilhom jiflertjaw mal-postijiet tal-podju, naħseb illi fl-aħħar ħadu dak il-post mistħoq. Ferra post spiċċa Sergio Perez, u joħra solida s-sewwieq ta' Racing Point, iżda ta' min jgħid proset il-Nico Hülkenberg illi da il-sibt fil-11 ta' filgħodu kien qed jieħu kafe f'Kolonja Muħabib tiegħu jisma' t-telefon idoq, ċempillu Otmar Zafner il-team principal ta' Racing Point għallu isma' għandna l-Lens ma jiflaħx sa' satejn u nofs trid tkun ġewwa ċirkwit. F'tem ta' sija da wasal il-Nürburgring, għamel il-test tal-Covid, rali kien negattiv, daħal fil-karozza prof ta' kwalifikazzjoni, spiċċa l-20 għax da kull ma mill-4 lebs, għajna farli rizzaru ma' l-karozza f'dan it-trakka li kienet ġdida l-kulħadd aħseb wara l-Hülkenberg f'dan il-kuntest. Parentesi żgħira nfakrukom illi l-aħħar li saqu hawnhekk kien fl-2013 formula kompletament differenti, parentesi magħluqa, u għandna xilu jispiċċa 8 u bis-saħħa ta' dawk l-4 punti ir-Racing Point qabżuna fit-tielet post tal-kampjonat tal-kostrutturi, again fuq il-McLaren nitkellmu żjed tard, imma well deserved u proset lil Hulk għal din l-pożizzjoni illi kiseb. Mbagħad fil-5 post spiċċa Carlos Sainz u hawnhekk nixtieq ukoll ngħid kelmtejn fuq il-McLaren issa mela ir-Racing Point qabżuna, ir-Renault kif ġej l-affarijiet nemmen li se jaqbżuna fil-Portugal. Lando tira bi problemi ta' magna, kif edna. Ifhem.
nixtieq kieku għalmenu ma nispiċċawx il-ħames għalmenu nżommu r-raba l-aħwa. Nispera li sew il-mexxej Zac Brown u sew id-deputat mexxej Andreas Seidel kif ukoll id-direttur tekniku James Key qegħdin nippruvaw isibu strateġija kif għall-inqas nippruvaw niddefendu r-raba post issa ma jidher li bħala żvilupp sew ir-Racing Point u sew ir-Renault sfortunatament jidher illi għaddewna u dan mhuwiex xi ħaġa illi qed nieħu pjaċir biha jiena jkolli nammetti. Nisperaw illi it-tlielaq li qed fadal jagħtuna ftit daqqatit għalkemm kif jgħid il-Malti għejn ruħek biex Alla jgħinek għal daqstant. Irridu jew ma jridux, irridu naraw se nagħmlu biex ma nispiċċawx il-ħames għax jekk nispiċċaw il-ħames I will be very very unhappy. Kważi qasir raba post ma nara sodisfaċenti meta tqisli għamilna staġun sħiħ it-tielet, imma Pierre Gasly għamel telqa solida bħal Charles Leclerc illi spiċċaw is-6 u s-7 u ġabu l-punti għal darbuħa Leclerc salvatur tal-Ferraristi u nemmen li b'karozza deċenti Leclerc għat jirbaħ ħafna tlila. Fid-9 post spiċċa Romain Grosjean għal-ħass illi kellu ftit uġuħ fidejh ukoll. Għaldaqstant proset lil Roman li rnexxielu jikseb żewġ punti li forsi ma jistgħu sarfu xejn imma jistgħu sarfu ħafna għal tim Amerikan. Fl-10 post spiċċa Antonio Giovinazzi għall-Alfa Romeo punti uħor għal-timi tal-Svizzeru. Qed insemmi l-Alfa Romeo. Kimi Raikkonen jikseb ir-rekord ta' 323 tiġrija l-iktar sewwieq li saq tlaq fil-Formula 1. Illum Kimi kif jgħidu qed jagħmel dan l-isport bħala hobby mhux bħala xogħol, għaldaqstant qed jifforsi tieħu iżjed relax mis-soltu għalkemm nafu n-natural ta' Kimi kif inhu. He's a racer, punto stop. Proset Kimi. Ovvijament nixtieq ikun arak iżjed fil-punti, basta mhux spejjeż tal-McLaren. Imma fimni, huwa rekord li Kimi għandek għalfejn tkun gburi bih għalkemm nistaponi. Knowing Kimi il-mentalità tiegħu hija kis se nifrega li ġib dan ir-rekord. Imma, insomma, it's Kimi. 15 xahra mmorru l-Portugal, tellaqgħa ġdida, nistennew naraw x'ser jiġri, imma mhux qed neskludi daħna naraw is-soltu affarijiet. Għalissa nifqgħu inkitbu fuq il-medja soċjali kollha tagħna, Facebook għal kontenut ġurnalistiku, klik, YouTube għal kontenut ta' videos bħal dawn, klik, Instagram ukoll fejn nista' nibdew intellaw diversi stejjer, klik. Hemmhekk ukoll u Twitch meta l-ftit ċans li jkollna biex nagħmlu naqra live gaming. Klik hemmhekk ukoll. Nfakkurkom ukoll biex tidħlu fil-paġni tal-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing fejn illum intom se taraw il-video it-tnejn filgħaxija madwar sija oħra ser ikollna l-Grand Prix tal-Bahrejn għall-kampjonat prinċipali. Telli għal ħan kommenta jinflim kilma Wayne McAuliffe għal daqsin segwuna fuq il-medji soċjali kollha ta' Velocity Esports Racing. Parentesi żgħira, good luck lil Adrian Manduka u lil Kerstin Kurmis sewqa tal-McLaren, nisperaw li jekk ma nġibux podju għal inqas inkomplu nġibu l-punti. Għal daqstant klik ukoll fuq il-paġni ta' Velocity Esports Racing fl-aħħar mhux l-inqas għal dak li huma l-aqwa kwoti fejn jidħol futbol lokali, futbol internazzjonali, Formula 1, insomma l-sports kollha. ejjabet.com. Importanti li tilabu b'mod responsabbli imma naqdu magħna, ovvjament. Klik. Mek ukoll kif tlestu minn dan kollu, tillajkjaw il-postijiet kollha qed ngħidilkom jien, għamlu li xjaten tridu. Il-kumplament tas-sera tat-tajba ħbib.